Fil-Knisja Parrokjali ta' San Girgorf ta' Sliema ingħatat l-aħħar tislima lil Joseph R. Darmanin, ex-President tal-Kamra tal-Kummerċ u ex-Konslu tal-Awstrija. Joseph Darmanin serva bħala President tal-Kamra tal-Kummerċ fl-1996 u fl-1997 u segwa fil-passi ta' missieru Frederick li wkoll kien President tal-Kamra. Darmanin kien involut fil-qasam tal-avjazzjoni fejn għal ħafna snin kien ir-rappreżentant tal-linja tal-ajru Austrian Airlines f'Malta u serva għal diversi snin fuq il-Bord tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Joseph R. Darmanin kien wieħed mill-fundaturi tal-Steering Committee tal-Unjoni Ewropea u kien wieħed mill-muturi wara twaqqif tal-Malta Business Bureau fl-1996 bisħab mal-Federazzjoni tal-Industrija u kien ukoll ikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista fl-1966. Għal-quddiesa funebri kien hemm preżenti diversi persuni distinti, inkluż mill-qasam tal-kummerċ.